Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd baqgħet tirrifjuta li twieġeb kemm eżattament ingħataw fondi lis-sajjieda biex dawn jagħmlu rinnovazzjoni u tibdil fil-magni tal-bastimenti tagħhom. Dan għaliex fir-realtà ma kien hemm l-ebda fondi allokati għat-trawlers u l-ftit flus li ħarġu marru għal min għandu lutzu żgħir. Net News tkellem ma' persuni li xtaqu jibqgħu anonimi illi spjegaw kif il-fondi qed imorru għar-rinnovar tad-dgħajjes tal-injam fosthom il-lutzu. Però l-ebda fond ma tiġi allokat għal bastimenti l-kbar li bihom is-sajjieda joħorġu jistadu. Trawlers kbar li naturalment jirrikjedu ħafna flus. Insomma, tal-magna 20,000 euro, 30,000 euro jiddependi kemm hemm horsepower kbir għall-magna x'inti għandek magni żgħar. Tal-luzzu jew magna ta' dajsa kbir, ġifieri jiddependi x'tip ta' magna. Mbagħad għandek sajjieda jew joħorġuhom il-bowt jew jisselfuhom għand il-familjari tagħhom. Għaldaqstant il-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon staqsew lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd kemm flus qed imorru għar-rinnovar u t-tibdil tal-magni tal-bastimenti l-kbar. Is-Segretarju tgħidilna li dawn il-fondi Ewropej se jkunu qed jiġu mnedija dalwaqt. Kemm ingħataw fondi lis-sajjieda full-time dawn l-aħħar sentejn biex isir ir-rinnovar u tibdil tal-magni tal-bastimenti l-kbar tagħhom? Bħala gvern aħna noħorġu diversi skemi matul is-snin. U meta saqsejnija mill-ġdid għaltilna biss kemm nataw flus għad-dgħajjes tal-injam. Ir-rinnovar tal-magni għandek il-somma kemm kienet li nataw is-sajjieda jekk jogħġbok għar-rinnovar tal-bastiment u għat-tibdil tal-magni. Għat-tibdil tal-magni u rinnovar tal-bastiment nataw mal-400,000 euro għad-dgħajjes li huma tal-injam. Dgħajjes tal-injam naħseb li jridet tirreferi għal daw il-luzzijiet biex jżommu iż-żaba tradizzjonali, l-kolori tal-luzzijiet. Il-persuni li tkellmu ma' Net News baqgħu jgħidulna li ma jistgħux jifhmu kif dawn is-sajjieda li joħorġu bil-bastimenti biex jaqilgħu lejxin ta' kuljum u fuq kollox jipprovdulna l-ħut frisk mhux qed jingħataw dawn il-fondi tant meħtieġa. Però l-għanajġ kbar u industrijali u mhix tradizzjonali mhix luzzijiet ma qatt wara l-2013 qatt ma ħadna jnuna biex nibdlu magna pereżempju, biex nibdlu strumenti, biex nibdlu njam jew ħadejt. Jiddependi id-dgħajsa x'ikkew. Qatt ma ħadna wara l-2013. Barra minn hekk numru ta' sajjieda kkummentaw ukoll fuq il-midja soċjali fejn semmew li huwa importanti ħafna li ssir distinzjoni bejn min huma l-vera sajjieda li jaħdmu full-time u li dħul tagħhom huwa biss mis-sajd.